B'investiment ta' 200,000 euro il-Park tal-Inwadar fin-nofsinhar ta' Malta se jara żona ta' rikreazzjoni ġdida għal familji Maltin fuq medda ta' 200 metru kwadru b'xeni mill-isbaħ tal-Baħar Malti. Din iż-żona se sservi ta' post apposta fejn il-familji jkunu jistgħu jagħmlu barbecues. F'kummenti ma' dan l-istazzjon id-direttur ta' Parks Malta spjega fiex se jkunu qed jikkonsistu dawn ix-xogħlijiet. Il-proċess kif qegħdin taraw hawnhekk huwa sit li huwa terrazzin li huwa miftuħ u spazju miftuħ li kien abbandonat. Il-ħsieb huwa li jiġi krejat barbecue area sabiex il-pubbliku minflok jagħmel barbecues periodiċi ikunu konċentrati f'din iż-żona. Se nkunu qegħdin nofru li se jkun hemm barbecue pits, se jkun hemm 6 barbecue pits, se jkun hemm il-bankijiet ukoll. Is-sit identifikat bħalissa jinsab fi stat ta' abbandun iżda bix-xogħol li se jkun qed isir se jiġi aċċessibbli wkoll għal min juża s-siġġu tar-roti. Il-Ministru għall-Iżvilupp Sostenibbli Mirjam Dalli qalet kif dan il-park huwa frekkwentat bil-bosta, speċjalment fi żmien tas-sajf, u qalet kif dawn ix-xogħlijiet mhux se jservu ta' danni għall-ambjent u l-blat tal-madwar. Dan huwa spazju rikreattiv ieħor għal familji fin-naħa t'isfel ta' pajjiżna. Għażilna propju din iż-żona li hija żona qrib il-baħar, nafu li hija żona li hija mfittxija ħafna mill-familji, għażilna area li hija diġà disturbata biex kwalunkwe żvilupp li aħna nagħmlu ma jkunx qed iħalli impatt negattiv fuq l-ambjent u qegħdin naraw anzi li nikkontrollaw ċertu abbużi li rajna jsiru. Pereżempju nies li jiġu hawnhekk u jħallu il-faham tal-barbecues, plastics li jitħallew hawnhekk. F'konferenza tal-aħbarijiet ġie spjegat ukoll li f'dawn ix-xogħlijiet mhux se ssir l-ebda installazzjoni ta' dawl biex iż-żona titħalla fl-istat naturali tagħha. Preżenti kien hemm ukoll is-sindki ta' Witilajn ta' Ħażabbar u tax-Xajra u ċ-Chairman tal-Bord tal-Governanza tal-Park Nazzjonali tal-Inwadar.